Il-proġett tal-flyovers tal-Marsa huwa nieqes mis-sigurtà ċiklisti u mill-livell bażiku ta' aċċessibilità. Dan għaluh fi stqarrija kunġunta laqdiet Bicycle Advocacy Group, BirdLife Malta, Futur Ambjent Wieħed, Moviment Graffiti u Nature Trust Malta. Huma osservaw li m'hemmx konnessjoni li taqqat il-korsija taċ-ċiklisti li qed tkun proposta f'dan il-proġett. Iċ-ċiklisti li jsuqu minn raħal ġdid, il-Fgura, l-Emkast u l-Kottonera mhux se jkollhom mod kif jaslu lejn id-destinazzjoni tagħhom b'mod sikur. Dawk li jkunu ġejjin minn Triq Pawlu Boffa mhux se jkollhom aċċess għall korsija taċ-ċiklisti fil-waqt li dawk li jsuqu lejn l-Emkast se jkunu obbligati li jgħaddu minn Triq Santa Luċija. Laqdiet staqsew ukoll dwar se jagħmlu ċ-ċiklisti jekk il-lifts li se jkunu hemm ma jkunux qed jaħdmu bħalma ġara fil-każ tal-Pont tal-Imrieħel. L-istqarrija tajt li għal darb'oħra Infrastructure Malta insiet is-sigurtà ta' min juża r-rota jkollux għażla oħra għajr ħlief li jipperikola ħajtu billi jidħol bir-rota qalb it-traffiku tal-karozzi. Laqdiet sostnew li huwa naċċettabbli li l-proġett li se jiswa 70 miljun euro huwa nieqes minn waħda mill-aktar affarijiet bażiċi ta' aċċessibilità.